Inawgurat helikopter ieħor għall-użu tal-Forzi Armati ta' Malta, it-tieni wieħed minn tlieta, li l-koll jiswew 13 miljun euro. Waqt ċerimonja farewing tal-Forzi Armati ġie ffirmat il-ftehim preliminarju għat-tielet helikopter. Dawn se jintużaw fil-kontroll tal-fruntiera ta' pajjiżna u fil-ħidma ta' salvataġġ. Il-helikopters huma tat-tip Augusta Westland. L-AW139 inawgurat il-ħamis għandu wieħed mill-ikbar kabini fil-kategorija tiegħu u għammar biex jaħdem fid-dram. Fatturi li jiffaċilitaw il-ħidma ta' salvataġġ huma ajruplani li ġew żviluppati riċentement. Infatti l-ewwel helikopter ta' dan it-tip beda jintuża f'Ġunju 2014. Nazzjon modern ma jistax jiffunzjona mingħajr forzi moderni, stqar il-Ministru għall-Internu Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela. Osserva li 3 helikopters ikunu inutli mingħajr min iħaddimhom. Għalhekk il-Gvern investa aktar minn 4 miljun euro u nofs fi programmi ta' taħriġ għal piloti u membri tal-ekwipaġġ. B'kollox l-ammont investit jeċċedi 60 miljun euro, somma rekord. Mal-75% huma kofinanzjati mill-Fond Ewropew għal Frontieri Esterni. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borg qal li f'dawn l-aħħar sentejn u nofs, il-Forzi Armati ta' Malta temmew 13 il-proġett b'suċċess. Ħabbar li għadhom kemm ġew approvati 75 miljun euro fondi Ewropej għall-użu taż-żamma tas-sigurtà fit-territorju Malti. Il-Brigadier Jeffrey Kurmi qal li kien permezz ta' fondi Ewropej taħt skemi varji li l-Forzi Armati setgħu jaġġornaw il-flotta marittima, jakkwistaw opri tal-ajru u hangars ġodda u jtejbu s-sistemi tal-IT. Kienet preżenti wkoll il-Ministru Taljan għad-Difiża Roberta Pinotti fid-dawl tal-kollaborazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi f'ħafna operazzjonijiet ta' salvataġġ.